B'investiment ta' €1,000,000 minn fondi kapitali, il-protezzjoni ċivili issa hija mamra b'dingi li jintuża f'operazzjonijiet ta' salvataġġ fuq il-baħar u vettura mamra bl-aħħar teknoloġija. Dan l-investiment kien imniedi mill-Prim Ministru Robert Abela flimkien mal-Ministru għall-Intern Byron Camilleri. Il-Prim Ministru Robert Abela spjega kif permezz ta' Fond Nazzjonali il-Gvern qed juri l-impenn tiegħu sabiex jinvesti kemm jiflaħ fis-sigurtà tal-pajjiż. Id-Direttur tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili, Emanuel Bsajla, stqar kif l-opra tal-baħar ser tkun qed tagħmilha iżjed possibbli lil ħaddiema tas-salvataġġ jilħqu persuna li tkun fil-periklu iżjed malajr. Dan fil-waqt li l-vettura tat-tip Scorpion Truck ser tkun qed tħaffef ix-xogħol għal ħaddiema tad-Dipartiment. Qegħdin inħarsu nissalvagwardjaw is-saħħa tal-ħaddiema tagħna. Dan għaliex bil-makkinarju li għandha fuqha din il-vettura tista' tippenetra ġewwa fabbrika ġewwa garaxx li qiegħed jaqbad mingħajr ma titfa' lin-nies tagħna stess fil-periklu u tkun qiegħed tbaxxi t-temperatura qabel in-nies tagħna jibdew jaħdmu. Il-Ministru Byron Camilleri spjega kif dan huwa investiment ieħor qawwi fid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili wara investiment ieħor ta' €1,000,000 li sar f'Settembru li għadda. Lan tiegħu huwa li Protezzjoni Ċivili tkompli toffri protezzjoni lil poplu Malti Wawġi. Bħala Gvern kommessi li nkomplu nagħmlu investiment da preċedent fil-forzi dixxiplinati tagħna.